wieħed mill-akbar protagonisti fil-passjoni ta' Ġesù huwa Ġuda. Ġuda l-Iskarjota. Dak li tradih. Imma l-fej tradih Ġuda. Ġuda l-Iskarjota kien wieħed bħalna, wieħed minna. Wieħed mit-12. Ġesù stess kien għażlu. Ġuda magħna kien, anke meta bħatna Ġesù biex infejqu l-morda, inqajmu l-mejtin u nkeċċu x-xjata. Dejja magħna kien. Aħna ġejna lura ferħanin ħafna bil-mirakli li konna minna. Anki Ġuda kien għamel il-mirakli bħalna. Ġuda kien jemmel il-poplu ludi kellu jeħles mill-ħakma tar-Rumani. Kulħadd kien jemmen bħali, imma jien kont nemmen li kellu jkun Ġesù l-Messija li kellu jsalvana. Barabba kien min ta' quddiem biex il-poplu jeħles mir-Rumani u rrid ukoll li Ġesù jmexxi dal-irvel kollu. Imma Ġesù le, Ġesù ma ġiex għal gwerra, Ġesù hawnhekk ġi biex jagħtina l-paċi u l-ferħ, mela biex jagħmel gwerra. Barabba bħalix ta' il-ħelsin. Immu rrid il-ħelsin bl-armi. Jilli l-Ġesù nafu. Ma kienx ħajjaċċetta li nġildu bl-armi. Bejniedna. Barabba ma kienux xaf dawk in-nies, kien jaqlam kwit mix-xej. Jien xtaqt li Ġesù jidher quddiem is-Sanedrin. Għax kont ċert li kien se jikkonvinċihom. Fil-fatt kont ftemt mal-qassisin kif ħa wasal il-Ġesù quddiemhom. Waqt l-aħħar ikla, Ġesù jħabbar li xi ħadd minnhom kien se jitradih. Ħasadna, xi ħadd minna se jitradik. Aħna tlaqna kollox biex imorru wara jkun xi ħadd minna ħa jitradih. Ġuda magħna kien dakinhar, il-mulej ħasilu sajh. Kif ħasel tagħna? U l-mulej u riħ lil-Ġuda li kien jaf kollox. U l-mulej qallu, Ġuda, u murana x'għandek x'tagħmel mur għamlu. U Ġuda, xorta għamel. U stess batni, forsi bedi jaħseb bħali, forsi kellu f'moħħu kif kien sejru l-Glorja qudiem il-barat. Ġuda lis-soldati urihom fejn kien ikun Ġesù bil-lejn. Kieku rridu setgħu qabduh bin-nar imma ma setgħux beżgħu min-nies. Għal semu, tliet imbiċċa tal-fidda tagħuh il-Ġuda. Biex tgħid tal-fidda pagata sena, aħseb wara tliet imbiċċa. Daqshekk tagħuh il-Ġuda tiegħu. Il-pjan fallili, u fallili bil-kbir. Iwa, Ġesù, ħalli jom jisawtuħ. Iwa, li bentalla u, beza minn daw iċ-ċorma soldati. Qabduħ u sawtuħ. Imu xekritta, skurru me xekriti. Il-pjan ta' Ġuda ifalli. Ma jsejħx dak li xtaq minn Ġesù. U Ġuda jkun l-ewwel apostlu li jmut. Saħan sitra jmut qabel Ġesù stess. Meta nara Ġuda, għandek disprament illi Ġuda kważi staħa minnu nifsu. Għandek raġel illi kommetta reat. U għal xi raġuni, per eżempju, jekk il-pjan ifalli, jekk filli għandek is-sapport tan-nies u f'daqqa waħda m'għandekx is-sapport tan-nies, il-bniedem mhuwiex ma jridx illi jidher jew jiffaċċja d-dinja bil-konsegwenza ta' dak ir-reat illi ikkometta. Allura attwalment dak id-disprament jista' jkun tant profond, ġifieri l-esperjenza hija waħda ta' tbatija kbira, ma nistgħux noħduha b'mod ħafif, tanti profonda li tippreferi illi ma tiffaċċjax lid-dinja b'dik l-identità u b'dawk l-affarijiet li għamilt, milli tippreferi l-mewt, ġifieri milli tiffaċċja l-konsegwenzi tiegħek.